Joħorġu dettali ġodda dwar il-til doppju li seħil bi tas slema. Il-polusija stabilixiet li til ta' zzew ċirġil ma seħx minħabba zerqa. Izda zzew ċirġil li għatlu li l-xurxin kienu ħbib u argument bejnietom eskala u spicċa f'din traġedja. Il-kasin folfa ġlida daħarxa biskiken bejn il-messir dan kien ta' 33 sena. Sit l-appartament u l aggressur Nikolas ġera u kol min taslima. Min informazzjoni li kiseb għan news il-polizzija timxie fuq il-tezi li l aggressur daħal fl-appartament li jinsab fil sular ta' fuqnet min fuq il-bejt u għabess għal-ġotterazzin. l aggressur baqadih fil-ċina għall skiken u marri fit-tex fejn jinsab dankin zammit. L-ewwel li sab ma' wiċċu iżda kien lil mara ta' dan kien żammit, persuna involuta mill-qrib fis-settur turistiku f'pajjiżna. Ir-raġel tal-mara dan kien żammit induna x'ġara u mar fronta lill-aggressur. Il-kas biċċa fiġli ta' ħarxa biskieken bejn l-aggressur u l-missir fi kmamar differenti tal-appartament. It-tnejn ikkawżaw ġrieħi gravi fuq xurxin, tant li mitu fuq il-post, il-missir kellu madwar 10 daqqiet ta' sikkina u l-aggressur instabu fuq 5 daqqiet. Il-pulizija f'dan l-istadju mit eskludi xejn. Sadan il-tant il-lum l autopsija l ħabta ta' 19 ta' fil-ħodu. Sissa għadhom maħarġuġ dettalji dwar l-eżitu tal autopsija Fizmin meta zviluppa situazzjoni oħra fil-Partit Nazzjonalista li jtkompli tikxie fil-maġġoranza difettuża li jtimesċi l prim ministru Lorenz Gonzi, il-meċej laburista Joseph Muscat jitkellem fuq il-ħtijġa ta' stabilita' fit tal-pajjis. F'kommenti li l-One News, Joseph Muscat għalli palissa l-poplu għandu bżon gvern li foka fuq il-bżonijiet tijaw u mux fuq id-disgwit intern fil-Partit prim ministru Lorenz Gonzi. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi ma samx weda li kien għamil l backbencher nazjonalista Franco De Bono li jissapara il-Ministeru tal-Ġustizja u l-Intern. Dan minkejja li din il-bitla kella s sieħsat mim l-2011. Iżda dan il-kas ma kienx wieħed iżolat, ekk kif matul is-sena li għadha kif intemmet, kienu bosta l-okkażjonijiet li fihom ħareġ fil-beraħ kemm il-maġġoranza tal-Gvern hija waħda difettuza. U ddim din is-sitwazzjoni, il-mexxej Laburista Joseph Muscat saħaq fuq l-importanza tal-istabilità. U l-backbencher nazjonalista Franco De Bono jajt li l-qasam tal-ġustizja f'pajjiżna jinsa f'istat tal-biki u qed jitmexxa b'mod ċenti ħafna. Waqt il-programm TVA fuq il-PBS, Franco De Bono insista li kien Lorenz Gonzi li wedu li kien ser jaqsam fit tnejn il-Ministeru ta' Karmi f'Sud Bonniċi sal-aħħar tas-sena li għaddiet. Weda li l-Prim Ministru baqa' ma wettaqx. Franco de Bona li l-fatti li ħarġu fil-qorti dwar traffikar ta' droga fil-ħabs juru negligenza fil-leġittimità tal-istat li eżerċita tal poteri tijaw. Il-Begbenċer Nazjonalista għalli li kompli semma leħnu propju x-raffarijiet mu miex meċin sew. I-kritika -ka tas kaxkir ta' biex jissolvew ta' il-problemi, mi fi klimu, issa dan il-gvern wasal -la lejn l-ħar tal-leġizlatura tijaw. Franco de Bono għalli ma jistax jifem għala għed ikun tal-li ta appella għal soluzjonijiet fil-qasam tal-ġustizja. Laħarġimat kienu karadirizzati minn dikjerazzjoni tal-Backbencher Nazjonalista li għak il prim ministru ma jizomx mal-weda tijaw li għasam il-Ministeru ta' Karmif Sudbonnici sal-ħarta s-sena li għaddit u ma kienx tarib għaj appogġa l-Gvern. Is-sittax l-edizzjoni tal-maratona annuali tad-dar tal-Providenza kienet suċċess Il-poplu Malti u għawċi reġgħu wara l-qalb kbira e kif sittim wara l-Istrina reġgħet t'inġabret somma sabiħa oħra ta' aktar minn 830.000 euro. Fader Martin Mikallef, id-direttur tad-dar tal-Providenza, wera l-apprezzament tiegħu għal ġenerożità tal-Maltin u, tal u l-Awċin. Madul din il-maratona nġabru fondi bris il-persuni b'dizabilità bil-publiku seta jara bajneħi xol prezzjus li jisir ta' kuljum waqt l-open day li ġit organizzata fl-istess avveniment. Ta' kull sena dar tal-Providenza 3 miljonu nofs euro biex tkopri l-spejjes. Al-maratona d-dew l-autoritajiet fostom il-president Giorgio Abela u l-Prim-ministru Lorenz Gonzi. Prezenti u il-mexej burista Joseph Muscat li ringrazzja il poplu malti għawċi għas solidarietatijaw fil waqt li faħħan il-hidman prezzab li tagħmel id-dar tal-Providenza kif ġara matul is-sena li għadha kif intemmet matul is-sena 2012, ser terġa' tol għall-bolla għal eluf ta' impjegati -self u -ja self-employed li twildu wara l-1962. Dan b'riżultat ta' riforma fil-pensjonijiet li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien ħabbar fl-2006. Din ir-riforma laqtet lil daw kollha li twildu wara l-ewwel ta' Jannar tal-1962 u jaqilgħu aktar minn 17.000 euro. Kien ġie deċiż li biex dawn il-persuni jikkwalifikaw għall-pensjoni sieħa jkunu ħalsu kontribuzzjonijiet tal sena flok 30 sena. U l-pensjoni tagħhom tiġi kalkulata fuq il-mejda ta' tħul tagħhom l aħħar 10 snin, Miflok flok l-aħjar 3 snin mill-aħħar 10 snin. <fue elephnaire> <vered> Mil-bira <problem de> <zanres> l-ewel tajannar id-Danimarka ħadet fidea l-presidenza tal-Kunsil tal-Unjoni Ewropea. Dinija hija seba darba li danimarka ser tuħu fideja l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea, minn minn fil-Komunità Ewropea fl-1973. Il-Gvern Danis ser jippreżenta tal program tal-Presidenza tiegħu nar il-ġima 6 tajannar fil-Kopenhagen. L-erba prioritajiet fundamentali tal-Presidenza Danisa mis-senja jkunu bbażati fuq Ewropa responsabli, Ewropa dinamika, Ewropa ħadra u Ewropa sigura. Il-Presidenza Danisa bħal kull Presidenza oħra id-dum 6 temp għal-kumplament tal-jum ser ikun sabiħ. Bizibil ta' tajba, ħafif mil-biċ li sir ħafif għal-moderat. Bahar ħafif għal-moderat, imbat bax mill majistral Temperatura tal-bahar 17-il grad l-għola temperatura 15 xil-grad, l-inqas temperatura 11 il grad Indiċi vet 2.